Tunellati ta' fdalijiet ta' ton li normalment jintremew fil-baħar ser jinbidlu f'riżorsa għal prodotti ġodda f'proġett li daħlu għalih 3 operaturi ewlenin f'Malta tal-akwakultura. Fil-fatt minn dak li kien jitqies bħala skart ser jibdew isiru żewġ prodotti, jiġifieri ikel tal-annimali domestiċi u għall-alf għall-ħut tal-akwakultura. Sallum aħna dan qed inqisuh bħala skart. Qegħdin nistmaw li aħna f'kull sena narmu mal-4,000 tunnellata ta' sorsa valida ta' proteina u żejt li dan ħajġi trasformat f'dak li qegħdin nistmaw 500 tunnellata ta' fish meal li huwa qisu dqiq u 800 tunnellata ta' żejt tal-ħuta. Dan il-proċess ser ikun qed isir f'impjant f'Ħalfar li x-xogħol fuq huwa għaddej ġmielu li ser jibda jopera lejn l-aħħar tas-sajf li ġej. Dan huwa proġett illi sewa huwa proġett Malti, proġett li qed isir bil-għajnuna tal-Gvern għaliex li ma kienx il-Gvern li għena permezz tal-art dan il-proġett ma setax isir, però huwa proġett illi l-investitur Malti ser ikun qed jinvesti 11 miljun euro. Waqt żjara fl-impjant li jinsab fl-ewwel fażi ta' bini, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li permezz ta' dan il-proġett mhux biss ser ikun qed jinħoloq prodotti ieħor imma anke ser ikun qed jgħin lill-ambjent. Dan billi fost oħrajn ser ikun qed inaqqas iż-żejt li joħroġ mill-alf tal-fish farms illi jdejjaq lil dawk li jfrekwentaw il-bajjiet tal-madwar. Hemmhekk allura inti qed tifranka mill-iżjud jintremaw fil-baħar u kif ukoll inti qed toħloq attività ekonomika ġdida. Hemmhekk qed naraw investiment ta' 11 miljun euro ġo impjant uniku, impjant li għandek l-ekonomija ċirkulari tolqot il-punti kollha tal-proċessi mill-bidu sal-aħħar tiegħu.